Jien malli nisma' bumba nitla fuq il-bejt niġri. Bġirija waħda nitla l-garubor għal fuq il-bejt biex inkun nista' nara aħjar. Spazju Kreattiv se jkun qed itella produzzjoni teatrali bil-Malti b'kollaborazzjoni mal-kumpanija Rubber Collective mit-8 sa 13 ta' Ġunju. Dan hekk kif mis-7 ta' Ġunju se jiġu rilaxxati aktar miżuri u t-teatri se jerġgħu jiftħu għall-pubbliku. F'din il-produzzjoni, bl-isem ta' Kaxxa Infernali, il-kittieb u l-attur tal-produzzjoni Jimmy Grima se jkun qed jirrakkonta storja li tirrelata mal-isparar tal-bombi f'inħawi ta' firfla fi żmien l-Ingliżi permezz ta' diversi ħsejjes. Waqt żjara fit-teatru waqt il-provi, Jimmy għalinna li bħala tifel mill-Rendi u ġie ispirat minn din l-istorja li kienu jgħidulu qrabatu meta kien għadu daqsxejn ta' sabi. Għalidna li din hija storja li ma ssiba miktuba mkien uffiċjalment fil-kotba. Il-punt ta' tluq tiegħi huwa filfla u l-bombi ta' madwara. Biex taxxaqa mbagħad it-siju kien dejjem jgħidli dawk il-bombi jitellawhom u jew nużawhom għall-barriera jew jużawhom għan-nar. U din l-istorja bej il-militar jew l-istorja ta' Malta tal-passat bl-Ingliżi jisparaw fuq filfla u mbagħad in-nies tan-nar jiġbru l-bombi biex jużawhom fil-festa u jagħmlu l-poeżija ispiratni ħafna. Għalli l-produzzjoni se tkun tista' titgawda minn dawk in-nies li ma jifhmux il-Malti wkoll għaliex fil-verżjoni li ħadd ixxandar virtwalment se jkun hemm is-sottotitli bl-Ingliż. Żied jgħid li jinsab kuntent ferm bir-rilaxx tal-miżuri malbuta mat-teatri għaliex b'differenza minn produzzjonijiet virtwali, l-attur se jkun jista' jerġa' jkun interattiv man-nies preżenti fit-teatru. Għalija xi ħaġa sabiħa u inkredibbli ħafna u kuntent ħafna li n-nies tal-kultura ħadmu biex jerġa' jkun jista' jinfetaħ għax nemmen li l-kultura importanti ħafna li n-nies ikollhom fejn jistgħu speċjalment f'dawn iż-żminijiet fejn jistgħu jkunu jiltaqgħu mal-arti u mal-artisti u mal-kultura. Naħseb kienet move vera tajba li reġgħu nfetħu dawn il-postijiet. Id-direttur ta' Spazju Kreattiv għalinna li din il-produzzjoni se tkun miftuħa għal 30 persuna u se jkunu qed jittieħdu bosta miżuri li jassiguraw il-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa. Spazju Kreattiv bħala l-Fondazzjoni Kreattività mill-bidunet fil-pandemija kien hemm deċiżjoni ċara li nkomplu ovvjament meta nistgħu bil-programm artistiku tagħna. Kemm minħabba l-artisti u l-komunità kreattiva biex kollhom ix-xogħol tagħhom jista' jiġi preżentat, imma anke l-komunità u l-popolazzjoni in ġenerali li jkollhom żvok artistiku li jistgħu xorta jgawdu u jesperjenzaw xogħlijiet artistiċi.